Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil naqas milli wieġeb mistoqsija ppreżentata lilu waqt konferenza tal-aħbarijiet jekk jemminx li l-kontijiet tad-dawn u l-ilma se jorħsu f'Marzu li ġej għan-negozji bl-istess mod li bih raħsu tiġà għall-familji. Simon Busuttil mhux talli ma wieġibx talli tefa' dubju fuq kemm raħsu l-kontijiet tad-dawn u l-ilma għall-familji. Flok qed nirċievi kont ta' 6 xhur, qed nirċievi kont ta' xarejn. Li jidher irħass, ma meta tirċievi mbagħad fuq medda ta' 3 xhur 3 darbiet u tpoġġihom flimkien, għandi dubji fuq kemm, però apparti dik. Xi dubju li kontijiet se jorħsu għan-negozji dik il-mistoqsija. Wieġibtek, xi ħadd ieħor? Mistoqsi minn ġurnalisti oħra preżenti dwar il-fallimenti tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija u l-viżjoni tiegħu għal dan is-settur, Simon Busuttil wieġeb hekk. Ma tħares lura u tajt lil PN kien falla mhux biss deadline imma l-qasam tal-enerġija. Grazzi. Ara li interessani huwa li llum hemm gvern u li dan il-gvern iwettaq dak li wieħed. Għal darba darbtejn mistoqsi dwar l-idejat tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil għalhekk. Mela jiena l-ewwel qed nittama li l-gvern preżenti għandu l-idejat. Simon Busuttil qal li huwa l-gvern li għandu joħroġ bl-idejat f'konferenza li fiha ppreżenta 10 fora tal-Partit Nazzjonalista. Jispikka l-fatt li m'hemm ebda forum dedikat għas-settur tal-enerġija. Dan minkejja l-importanza ta' dan is-settur għall-ekonomija u l-iżvilupp ta' pajjiżna. Dawn huma taqsimiet ta' 10 policy fora li huma broad divisions. Iva, l-enerġija. L-enerġija ser tidħol ukoll taħt il-kappa ta' dawn il-policy fora. Nassigurak, l-enerġija ovvjament tidħol taħt il-qasam tal-ambjent, imma għandha implikazzjonijiet ukoll ekonomiċi. Irġajna staqsejna għaliex il-Partit Nazzjonalista ħass li l-enerġija ma kienx ħaqqa forum għaliha, iżda bqajna bla tweġiba. Kulħadd. Jekk huwa post fejn jiġu preżentati l-idejat. Allura kif m'hawnx fuq l-enerġija? Nistgħu nagħtu ċans il ħaddieħor? M'hawnx iktar.